Sar li l-ħin biex immur naħdem, jien illum ix-xift tal-lejl. Il-jiem tiegħi saru riga, nieħu dejjem l-istess kejl. Lill-uliedi fil-frix kondi, inħallihom hemm reqdin. Fil-għaxija ikunu daħlu, x'ħin immur għax-xogħol fil-ħin. Ħankelmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix. Pa dil-logħba mhix għal wieħed, pa dil-ħajja ma rridix. Ta' bil-lejl hu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qed tard. Idħol orqod nara għada, ta' sew għax daqsxejn bart. Il-kont tiegħi mimli euros, mobile phone għal wieħed tnejn. U f'kull kamra hemm kompjuter, nieqaf naħdem nejn sa fejn. Kos u kos, iż-żmien kif jgħaddi, illum bniedem irtirat. Ninsab waħdi u liedi żewġu, bija nnifsi qodni f'gat. Pa, ħankelmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix. Pa dil-logħba mhix għal wieħed, pa dil-ħajja ma rridix. Ta' bil-lejl hu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qed tard. Idħol orqod nara għada, ta' sew għax daqsxejn bart. Inċempillhom kemm il-darba, messaġġ nibgħat kull satejn. U r-risposta dejjem waħda, pa mhux issa nesa fejn. Ħankelmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix. Pa dil-logħba mhix għal wieħed, pa dil-ħajja ma rridix. Ta' bil-lejl hu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qed tard. Idħol orqod nara għada, ta' sew għax daqsxejn bart. Orqod.